Insellmilkom u nilqakom għal din l-attività organizzata mill-Partit Laburista fil-belt sabiħa ta' l-Isla. Insellem ukoll lilkom li qegħdin issegwuna live fuq l-istazzjonijiet One kif ukoll fuq il-paġna ta' Facebook tal-Partit Laburista. Qabel ma nibdew din l-attività ma nistax ma nsellimx il-memorja ta' Renald Falzon u għal daqstant nistidinkom sabiex il-koll flimkien namlu minuta ta' silenzju għal memorja tiegħu. Renald Falzon telfa kbira għal-Partit Laburista u is aktar għal-lokalità taħal ormi li nafu kemm kienet ħafna għal-qalbu u kemm ħadem għalija. Natu l-kondoljanzi tagħna u kuraġġ ukoll lill-familja u l-qraba tiegħu f'dan il-mument daqstan diffiċli. Grazzi. Issa nagħtu bidu għal din l-attività u għal daqstant nistieden sabiex tagħmel id-diskors tagħha lill-ekonomista Cressida Gallia. Nselmilkom u nixtiequ nħu l-opportunità wkoll billi nagħti l-kondoljanzi lill-qraba l-kull min ħadem ma' Renald Falzon, is-sindku ta' ħal-Ormi. Nixtieq nibda billi nirringrazzja l-Prim Ministru ta' din l-istedina kif ukoll in-nies tal-Isla li laqgħuna ġewwa din il-belt bi storja kbira. Importanti illi ma ninsewx illi din il-belt kienet minsija minn gvernijiet preċedenti, iżda llum il-ġurnata qegħdin naraw kif din il-belt qiegħda tieħu ħajja ġdida flimkien mal-parti tal-Kottonera fejn qed naraw illi xeba restaurants ħwienet u anke boutique hotels qegħdin jażlu din il-parti sabiħa ta' Malta biex jinvestu fiha. Importanti li wieħed jgħid li dan ma sarx millu malada, iżda bi pjan dettaljat illi l-Partit Laburista implementa matul dawn is-snin. Jiena llum nixtieq nitkellem fuq il-ġid ekonomiku kif ukoll il-ġid fejn jidħol lejsien u l-kwalità tal-ħajja tal-Maltin u l-Awċin. Jiena dejjem emment li għandu jkun hemm bilanċ bejn l-ekonomija u s-soċjetà għaliex ekonomija mingħajr soċjetà b'saħħitha mhi xejn. Soċjetà b'saħħitha meta tnejn soċjetà b'saħħitha qed nirreferi fuq aspetti ta' li jkollok saħħa, li jkollok ukoll saħħa mentali, saħħa fiżikali kif ukoll għejxin xieraq u xogħol ta' kwalità u sodisfazzjon. Dawn il-pedamenti ġew indirizzata fil-budget li għadu kif ħabbar il-gvern għal dawn l-10 snin il ġejjin b'enfasi fuq prinċipji soċjalisti li jindirizzaw oqsma differenti. Oqsma bħall-anzjani, bħall-żgħażagħ, bħall-ambjent, kif ukoll il-ħaddiema u l-enerġija fost oħrajn u dawn ser iwasslu għal ekonomija b'saħħitha u sostenibbli. Bħala żagħżugħa meta nsemmi budget ma nistax ma nsemmix l-iskema tal-first time buyers li ġiet miżjuda wkoll imġedda sena d-dieħla kif ukoll it-tnaqqis fit-taxxa tal-boll tal-proprjetà li bla dubju ta' tkuraġġ il ħafna żgħażagħ jagħmlu l-ewwel pass u jinvestu fil-proprjetà kif ukoll il-vouchers li bla dubju kulħadd tagħmel użu minnhom u ser jerġgħu joħorġu għas-sena d-dieħla. U ma nistax ma nsemmix ukoll il-ġurnata li oħra li tal dan il-gvern li issa telgħu għal total ta' 28 ġurnata lif illi bla dubju ħajservu għal aktar bilanċ bejn ix-xogħol u s-serħan. Budget illi għal dawn l-aħħar snin laħaq lil kulħadd u ħajwassal biex ikollna aktar ekonomija sostenibbli, ambjentali u kif ukoll diġitali. Però meta nisma' l-budget ma nistax ma nammirax l-għaqal ta' dan il-gvern li minn budget bla taxxi ser jkun qiegħed jagħmel investiment ta' 100 miljun euro għall-ekonomija Maltija. Anke fi żmien diffiċli bħal dan.
Żmien li Malta l-aħħar kriżi li kienet għaddit minna kienet dik tal-2008, fejn rajna li ovvjament dik kienet kriżi differenti, kienet kriżi finanzjarja u ekonomika, ma laħqitx is-saħħa. Din kriżi differenti. U kien hemm gvernijiet differenti. Dak iż-żmien kien hemm gvern nazzjonalista, issa hemm gvern laburista u d-deċiżjonijiet kienu differenti u l-peace u l-impatt kienu differenti wkoll. Dak iż-żmien gvern nazzjonalista għażel deċiżjonijiet ta' awsterità. Llum il-ġurnata l-gvern għal din il-kriżi u l-pandemija għażel direzzjoni ta' ekonomija politika progressiva fejn refa il-peace u biex jipproteġi l-impjiegi, jipproteġi n-negozji, l-anzjani tagħna u s-saħħa ta' kull Malti u Awċi bl-aħjar mod possibbli. F'dan iż-żmien il-gvern irnexxielu wkoll jikseb l-akbar pakkett tal-fondi mill-Unjoni Ewropea għas-7 snin li ġejjin u hemmhekk naraw il-viżjoni ċara u fit-tul ta' dan il-gvern meta mqabbla ma' viżjoni ta' ftit snin illi twaslek biex terbaħ elezzjoni għall-oħra li ovvjament konna naraw fil-passat. U mhux biss, biex ikompli jgħin lil minnu l-aktar milqut, il-gvern ġab ukoll fondi mir-Recovery Package tal-Unjoni Ewropea. Però meta qed insemmi dawn il-pakketti u bir-raġun meta nitkellem man-nies jgħidulek imma s-saħħa hija ħafna iktar importanti mill-ekonomija u l-finanzi. U kif ukoll illi imbiljet inġibu dal-fondi u l-budget, ovvjament il-każijiet kif kulħadd jaf qiegħed qegħdin jitilgħu u sfortunatament għandna mwiet ukoll. Però għalhekk bdejt dan id-diskors billi ngħid li għandu jkun hemm bilanċ. Bilanċ għaliex ekonomija mingħajr soċjetà b'saħħitha ma tistax issalva u wisq anqas soċjetà mingħajr ekonomija b'saħħitha. Għaliex Malta kell ekonomija b'saħħitha meta aħna tħallna għal din il-pandemija, il-gvern seta' jerfa' l-piż monetarju u jieħu deċiżjonijiet. Seta' jinvesti f'apparat mediku għal min ġie milqut u infettat b'din il-virus. Seta' jagħti għajnuna fil-pagi ta' dawk li tilfu l-impjieg tagħhom jew forsi kellhom inaqsu l-ħinijiet tax-xogħol. Seta' jgħin ukoll in-negozji tagħna biex ma jfallux. Però ħa deċiżjonijiet oħra. Meta għala il-ħwienet, għala il-restoranti u l-lukandi kif ukoll il-bars issa, però l-akbar sagrifiċċju kien meta nagħlaq l-ajruport nazzjonali. U dawn tal-aħħar kienu kollha deċiżjonijiet li ma jħarsux lejn il-finanzi u ma jħarsux lejn l-ekonomija, iżda jħarsu biss lejn is-saħħa ta' kull Malti u Awċi. Hemm għażla konxja bejn id-deficit kif ukoll il-protezzjoni tal-Maltin u l-Awċin. Xorta nemmen illi bħala poplu wieħed u maqut ser noħorġu minnha. Min aspett ta' ekonomija u finanzi għadna kif rajna il-Kummissjoni Ewropea li ħabret li Malta ħatkun qed tirreġistra ovvjament proġettat li Malta ħatkun qed tirreġistra l-akbar tkabbir ekonomiku għas-sena 2022. U dik ittik naqra kuraġġ ukoll li tara li xi darba ovvjament ħanoħorġu minn dan il-perjodu diffiċli li kulħadd qiegħed iħoss ovvjament. Lilien mill-pandemija issa ma nistax ma nsemmix l-għajnuna li l-gvern għandu kif tali l-Fondazzjoni Puttino Cares biex dawn jiftu appartamenti ġewwa Londra u bla dubju ħajkun qed jgħin lill-familji u jnaqsilhom ftit mill-peace tagħhom u forsi ħsibijiet li jaraw fejn ser joqogħdu meta wliedhom jew membri oħra tal-familja jitilgħu Londra biex jieħdu ovvjament il-kura meħtieġa. Jien f'dan il-mument nixtieq nirringrazzja l-Prim Ministru minn qalbi għaliex għandi ħbieb li huma close tiegħi li għaddejjin minn żmien diffiċli u forsi mhux nista' nifhem għax ovvjament min jaf minn xi huma għaddejjin, però l-menu tkun taf li hija battalja kifra u kull għajnuna tot ovvjament anke minn aspett ta' finanzi biex ovvjament joħorġu barra mill-pajjiż li diġà hija diffiċli u jsibu post barra minn Malta wkoll. Punt ieħor li ma nistax ma nsemmix huwa l-parteċipazzjoni taż-żgħażagħ partikolarment dik femminili għadu kif tħabbar il-5 grupp tal-programm LEAD u nixtieq nieħu l-opportunità biex nawgura li kull parteċipanta li qiegħda tieħu sehem fih u nagħmel appell biex kull min hu interessat japplika. Jiena kont fl-ewwel programm ta' LEAD li issa ddew 3 snin u nista' ngħid li kienet esperjenza li f'ħajti qatt ma jinser ninsa. Din il-ġimgħa kelli wkoll opportunità li nattendi avveniment li organizza l-Forum Żgħażagħ Laburisti fejn diversi żgħażagħ qasmu l-idejat tagħhom fuq setturi differenti. Kien hemm is-saħħa, l-ekonomija, kien hemm il-ġid soċjali, kien hemm l-ambjent fost l-oħrajn. Importanti li dawn l-idejat ħajkunu qegħdin parti mill-miet idejat li l-Partit Laburista ser ikun qed jippreżenta l-Gvern fl-aħħar ta' din is-sena.
Wieħed mill-fora huwa l-ekonomija u bħalissa qed niltaqgħu ma' diversi stakeholders fuq setturi differenti wkoll u oqsma differenti. Hemm is-settur diġitali, hemm il-turiżmu, it-trasport, hemm ukoll il-faqar, kif ukoll il-mobilità fost l-oħrajn. Bla dubju illi ħankun qegħdin nippreżentaw policies li gvern fl-aħħar ta' din is-sena li ħajkomplu jmexxu dan il-pajjiż il-qudiem. Jien qiegħda fil-Partit Laburista għaliex nemmen li dan huwa l-partit verament b'qalb soċjalista għaliex jgħin lil minu l-aktar u batut u kif ukoll jagħti l-opportunità l kulħadd biex jimxi l qudiem. Biex nagħlaq dan id-diskors nixtieq nistqar li meta lili ċempluli biex jistidnuni biex nagħti dan id-diskors. Staqsejt jekk kienx hemm xi suġġett partikolari li jiena rrid nitkellem fuqu jew forsi l-aħjar li tkellimt fuqu. Qalu li ħajħaluni fil-libertà. Ara meta mort bil-qiegħda biex nagħmel naqra riċerka u nagħmel naqra punti fuq dan id-diskors, kienet naqra diffiċli. Għaliex bħalma kulħadd jaf f'dawn l-aħħar 7 snin, partikolarment f'din l-aħħar sena, id-deċiżjonijiet u l-miżuri li kellu jieħu Gvern Laburista kienu ħafna. Però provajt ovvjament nagħżel ftit mill-ħafna. Ma kienet sena faċli, però dan iż-żmien ser jgħaddu wkoll jekk inkunu poplu wieħed u maqut wara l-Prim Ministru u t-tim tiegħu. Grazzi u nawguralkom il-komplament tal-ħadd it-tajjeb. Grazzi hemmhekk lil Cressida ta' dak id-diskors tagħha u nistieden issa lill-avukat Jonathan Attard sabiex jagħmel id-diskors li jmiss. Bonġu l-kulħadd u grazzi l-Istanglejani li għawna hawnhekk f'din il-belt, belt li għandha ċertu importanza storika wkoll għall-Partit Laburista, propju bħalissa li tifakkar il-100 sena anniversarju, kienet għatta żmien twil snin twal hawnhekk jikkonduċi wettaq il-ħidma politika tiegħu propju mill-bini tal-Maċina. U naħseb li ħafna minnkom forsi li biex ġew għal din l-attività ġew minn naħa ta' fuq ta' Malta, ħadu gost jgħaddu minn fuq il-flyover illi qed naraw proġetti oħor biex ngħidu hekk jasal fit-tmiem tiegħu illi se jkun ukoll monumenti ieħor ta' Gvern Laburista. Daqstant ieħor ħadna gost naħseb il-bieraħ il-kol kemm aħna naraw it-tim nazzjonali jerġa' jagħmel riżultati ieħor prestiġjuż illi qed ikompli jimlina bil-kuraġġ fejn nista' qegħdin naraw b'ambizzjoni l-possibilità li nilħu tragwarti li fil-futbol qatt ma rajna bħalu. Ma naħseb illi hawnhekk irdu nsellmu wkoll il-ħidma li tissir mhux biss mill-plejers tal-futbol imma naħseb anke mill-aspett amministrattiv tal-futbol lokali. Irrid ukoll però ninaqat mal-ħsieb espress mill-kelliema ta' qabli u nsellem il-memorja ta' Renald Falzon. Jien personalment għandi memorji mill-isbaħ ta' Renald, partikolarment fil-counting kolli li naf li kien jagħti kontribut ukoll lill-Partit Laburista minn dak l-aspett ukoll. Nsemmilhem partikolarment il-familjari tiegħu dawn iż-żminijiet daqstant diffiċli, l-ebda telfa mija faċli, però fiċ-ċirkostanzi li tnejxu fihom it-telfiet huma veru ta' min ħallu impatt u għal daqstant irridu nagħmlu kuraġġ lill-familjari u l-qraba tiegħu. Jiena xtaqt inkompli billi ngħidilkom l-ħsibijiet tiegħi kif naħsibha dwar il-politika li dejjem ħadna lill-Partit Laburista, politika li tmur lil hinn mill-prinċipji li jsawruh. Jiena dejjem rajt fil-Partit Laburista dak il-partit illi wettaq politika tal-kompassjoni. Kompassjoni li mhux biss u ma tiqafx mal-miskin mal-jaħasra u li għandek raġun u bir-raġun imma dik il-kompassjoni li tieħu azzjoni. Li tagħti l-għodda lil dak li jkun għaddej minn dak id-diffikultajiet partikolari f'ħajtu li ħares il-qudiem b'ottimiżmu kemm jista' jkun jekk hu possibbli joħroġ minn dawk id-diffikultajiet. Semmita aktar kmieni wkoll il-kelliema ta' qabli kif dan l-element ta' kompassjoni rajnieh jimmanifesta ruħu din il-ġimgħa bil-ftehim li għamel il-Gvern mal-Fondazzjoni Puttinu. Naħseb li tajjeb illi nsellmu l-ħidma ta' diversi volontira ta' Puttinu li jagħmlu xogħol kbir bla qiegħda ma nagħlkoll fl-aħħar mill-aħħar għaliex nafu li l-isfidi tas-saħħa joltu l-kull wieħed u waħda minnha. Però din il-kompassjoni li tkellem fuqha wkoll qed narawha timmanifesta ruħu f'dawn il-żminijiet bla preċedenti li qed ngħixu fihom. Malta bħal bqija tad-dinja rridu ngħidu, però b'differenza forsi minn pajjiżi oħra, inkluż pajjiżi viċin tagħna,
Nemmen li l-poplu Malti għandu jħossu x-xortijat. X-xortijat għal-fatt li għandu gvern illi jinsab warajh f'dawn il-momenti ta' prova. Rajna bizbis kif bil-deċiżjonijiet tempestivi fil-waqt, fil-ħin illi ħa il-gvern ta' Robert Abela ġew mejjuna 100,000 ħaddiem. 100,000 ħaddiem illi mbagħad tara l-effett tagħhom fuq diversi familji li grazzi għal din l-għajnuna setgħu jkomplu għaddejjin bħajjithom b'mod normali biex ngħidu hekk, ma kellhomx għalfejn jispiċċaw rkubtejhom quddiem din is-sitwazzjoni, imma sabu l-gvern jgħinhom. U jien ngħid ukoll li dawn l-istess ħaddiema dawn il-100,000 ħaddiem li bbenefikaw mill-għajnuna li għadu qed jagħti il-gvern u se jibqa' jagħti il-gvern kienu strumentali wkoll biex insalvaw il-kumpaniji, għaliex fl-aħħar mill-aħħar il-kumpaniji jiddependu minn fuq il-ħaddiema. U naħseb din hija riflessjoni wkoll kif dan il-gvern kif jgħid il-Prim Ministru mu ħajħalli l-ebda kumpanija tereq, mu ħajħalli l-ebda ħaddiem jispiċċa mingħajr impjieg. U kien hemm ukoll aspetti oħra f'dawn il-miżuri, f'dawn l-inizjattivi kollha. Dawn huma intervent li għamel il-gvern li permezz tiegħu biex ngħidu hekk ħalla il-magna ekonomika ggerjata b'tali mod li xi noħorġu minn dan iż-żminijiet u niġu għal dak li hija normalità jew normalità ġdida ħankunu minn fuq quddiem biex nerġu naqbdu dik ir-rankatura ekonomika li konna mdorrijin biha u nkomplu fit-triq tal-ġid tal-prosperità li huwa drajna biha taħt gvernijiet laburisti. Il-Partit Laburista fil-fema tiegħi wkoll jirrifletti wkoll is-sentiment ġenerali tan-nies. Dak is-sentiment li ma jħox pjaċir bid-dinja ta' ħadd ieħor, dak is-sentiment li pjuttost jiċċelebra s-suċċessi, inkluż suċċessi ta' ħadd ieħor. Naħseb ikun opportun ukoll li f'din l-okkażjoni llum nawguraw Europarlamentari tal-kamp oppost, Europarlamentari Nazzjonalista Roberta Metsola li ħadet kariga prestiġjuża fl-Unjoni Ewropea. Però daqstant ieħor jiena nawgurala wkoll biex taraf li dawn ir-ruoli u rwoli ta' prestiġjużu u għoljin fl-Unjoni Ewropea għandhom jintużaw biex nollu isem pajjiżna u biex nixtu l-pajjiżna kif sfortunatament il-kap tagħha għal iktar minn darba ma ddejjaq xejn jgħid illi jagħmel. Għaliex bħala partiti fil-gvern forsi perfetti maħniex, però naħseb illi kulħadd jirrikonoxxi l-ġid li wettaqna anke foqsma illi il-Partit Nazzjonalista jħobb illi jipproġetta lilu nnifsu bħala il-paladin tagħhom bħassadna tad-dritt, id-demokrazija, il-governanza tajba. Din is-sena saru riformi kbar bla preċedent taħt il-gvern taħt l-amministrazzjoni ta' Robert Abela illi jien ngħid li ma tajniex każ tagħhom biżżejjed, forsi għax konna aktar iffokati fuq affarijiet oħrajn, però saru riformi storiċi, riformi li ħadd ma kellu minn kelli kienu l-om jissemmew, ħadd ma kellu l-kuraġġ, ħadd ma kellu l-gazz li jara li jiġu implementati. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar fil-politika tiddibatti, tiddiskuti, tikkonsulta u tagħmel rapporti, però fl-aħħar mill-aħħar li jgħod anke storikament l-istorja tiġġudika id-deċiżjonijiet li tkun ħadd, il-miżuri li tkun wettaqt. U naħseb li għal daqstant jekk kien hemm deskrizzjoni li nistgħu nagħtu lill-gvern ta' Robert Abela huwa kien gvern li konsistentament ma għax lura milli jieħu deċiżjonijiet. U forsi b'differenza minn gvernijiet passati, jiena niftakar żmien pereżempju fejn konna niddeskrivu l-aħħar amministrazzjoni tal-Partit Nazzjonalista li kien gvern li jiddeċidi li ma jiddeċidix. Dan huwa gvern li konsistentament ma jiddejjaq xejn li jieħu id-deċiżjonijiet. Ma nistax ma nsemmix ukoll qed nitkellmu dwar il-governanza s-saltna ta' dritt, il-trasparenza fil-politika, nistax ma nagħmilx referenza wkoll għal viċendi li żviluppaw in konnessjoni mad-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi. L-ebda sens ta' mibeda jew avversarjetà, però u naħseb jiena bħali xin segwejtu anka li semmew l-oqbra u mhux oqbra, jiena naħseb li l-unika oqbra li ġuni f'moħħi fiċ-ċirkostanzi kollha huma oqbra mbajda, li dak li l-Bibja tiddeskrivi bħala jagħtu l-impressjoni huma l-sbieħ minn barra imma ma kompletament vojti minn ġewwa. Għaliex dawn huma nies illi inkluż uħud minna hawnhekk preżenti, jgħidulna kriminali, jgħidulna kif għandna ngħixu ħajjitna, x'inhu etiku u mhux etiku, x'inhu legali u mhux legali, però fil-verità naħseb jiena ma jifqu u ma jħarsux lejhom infushom u għaldaqstant naħseb jiena anke
bħala sens ta' gburija bħala Partit Laburista ma niddejqu xejn ħarsu lejn dawn in-nies u nħarsu f'għajnejhom u ngħidulhom ħudu paċenzja maħna mhux se neħdu lezzjonijiet minn għandkom. Dan mhux b'sens tar-razza ma assistejna għal sitwazzjoni u għadna nassistu għal sitwazzjoni fejn it-tir tal-Partit Nazzjonalista huwa dak li jagħmel il-ħsara. It-tir illi jieħu kosta kollox il-poter fidejh għaliex bħal donna du maċċettax il-fatt li dal-pajjiż jista' jitmexxa minn gvern laburista u jista' jitmexxa ferm aħjar milli kienu jmexxu huma. U allura ejjew nibqgħu naħdmu bla qiegħda, nibqgħu viċin in-nies, nibqgħu nisimgħu x'għandhom xi jgħidu n-nies, nibqgħu nixtarru x'inhuma l-aspirazzjonijiet ta' kull wieħed u waħda minna. Għaliex b'dan il-mod inkunu nistgħu nkomplu nieħdu d-deċiżjonijiet u nkomplu nwettqu politika li tagħmel id-differenza f'ħajjet in-nies. U b'dan il-mod nemmen jiena li l-Partit Laburista se jkompli jissaħħaħ. Għax dan kien partit li storikament dejjem ħaħsieb il-minoranzi u dawn il-minoranzi tawna dejjem l-akbar maġġoranzi. U nemmen li fi żmien li ġej hekk se jibqa' jseħħ anka taħt il-Prim Ministru Robert Abela. Bħal kelliema ta' qabli jiena wkoll involut fil-inizjattiva mit-idea li qiegħed imexxi l-deputat mexxej Daniel Mikallef li kien mal-President Ramona Tart u anka id-deputat Mirjam Dalli. U apparti l-iskop tagħha din l-inizjattiva li tressa l-qudiem proposti, ta' min ifaħħarha wkoll għaliex rajna fiha attività sħiħa nies minn kull oqsma tal-ħajja bl-esperjenzi u l-ekspertiż tagħhom rispettivi li jersqu lejn il-Partit Laburista u jridu jagħtu kontribut. Dan il-proġett wasal f'punt importanti ħafna fejn qegħdin nikkonsolidaw il-proposti u forsi nagħmel anke punt żgħir mingħajr ma niżvela xejn dak li għandu x'jaqsam ma' proposti fil-fora li ingħatajt l-opportunità li mmexxi dik tad-demokrazija naħseb għal darb'oħra se nkomplu nuru b'dawn il-proposti kemm il-Partit Laburista huwa partit riformista. Partit li kapaċi ressaq il-qudiem fuq l-aġenda tal-pajjiż ċertu diskussjonijiet li oħrajn fil-passat dejjem beżaw illi irresqu għad-diskussjoni. U jiena konvint mhux ħajkunu biss limitati għad-diskussjoni, imma konvint illi bil-mod kif qed jimxi l-gvern se jkun ukoll qiegħed iwettaq u jimplementa wħud minn dawn il-proposti għaliex dan kien gvern li b'kuraġġ iridu ngħidu wettaq riformi li kienu kuraġġużi għall-aħħar. Bdilna l-mod kif jinħatar il-Kummissar tal-Pulizija, il-Prim Imħallef, il-Ġudikatura, il-President tar-Repubblika saħansitra, forst diversi karigi oħrajn. U għaldaqstant jiena konvint li dawn il-proposti se jwasslu biex naraw il-Partit Laburista għal darba oħra fuq quddiem. U kif qed aktar kmieni l-istorja wkoll se tkun qed tiġġudikana fuq dawn ir-riformi. Għalhekk nħarsu l-qudiem, nħarsu l-qudiem b'ottimiżmu, nħarsu l-qudiem b'tama, b'dik it-tama li għadha hemm xi ħaġa aħjar tistennina. U rridu naħdmu u nistinkaw għaliha. Jiena ħadd gost, Prim Ministru, nisemek tgħid li għandek l-aspirazzjoni li mhux biss tilħaq dik li huwa tbassir ekonomiku li qed tipprospetta l-Kummissjoni Ewropea ma saħansitra li għandna mmorru aħjar. U l-poplu Malti dak li jixraqlu din l-ambizzjoni. Issa rridu naqbdu din l-ambizzjoni li għandu l-Prim Ministru nagħmlu l-ambizzjoni tal-poplu kollu. Għaliex fl-aħħar mill-aħħar mill-ġid igawdi kulħadd, mill-ġid nkomplu ntejbu il-kundizzjonijiet tal-familji tagħna, nkomplu ntejbu s-servizzi tas-saħħa, l-edukazzjoni għal uliedna, bil-ġid inkomplu nimxu l-qudiem b'tali mod li pajjiżna ikun jista' jagħmel dak il-pass dik il-qabża fil-kwalità. U jiena konvint li bil-mod kif qed jaħdem il-gvern immexxi minn Robert Abela għandna nħarsu l-qudiem għaliex fi żmien li ġej se nkunu qegħdin naraw il-pajjiżna jkompli mixi fit-traġitt u l-perkors tal-progress u ħankunu qegħdin ngħixu żmien fejn verament pajjiżna jkun lejra tad-dinja. Grazzi ħafna. Grazzi hemmhekk lil Jonathan tad-diskors tiegħu u ngħaddu issa għall-aħħar intervent għallum għalhekk nistieden lill-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela sabiex jagħmel id-diskors tiegħu. Insellmilkom. Tlifna raġel, tlift ħabib. Ħabib illi f'daw l-aħħar snin ma sirtx nafu biss fl-istrutturi tal-partit, però ħafna jafu kellna kawża dwar l-iżgumbrament mill-każin ta' Ħal-Qormi u Renald bħala President tal-Kumitat
kellu il-pjaċir li qabbat li biex ngħin lill-partit f'din il-kawża. U naturalment l-esperjenzi ta' preparazzjoni flimkien niftakru kien jiġi nqattaw sigħat l-uffiċċju nippreparaw iġib il-files miegħu. Nieħdu xi ħaġa flimkien. Esperjenzi fej tallimt kemm kien raġel li joss il-familja tiegħu li minn hawnhekk insellmilha. Kien raġel li dejjem taf fejn qiegħed miegħu. Meta fl-2017 iddeċidejt li nikkontesta l-elezzjoni ġenerali għatlu Ren. Għatlu qormi bħalek, ħuħsib li tkun miegħi. Għalli diġà kommettejt ma' ħadd ieħor, għalli kellimtni tard. U ammirajt dik l-irġulija fih. U dik l-irġulija li bqajt dejjem insib f'kull kelma li tani. Li mbagħad aktar il-qudiem dejjem sibtu miegħi kull meta kelli bżonn, kull meta kellu bżonn il-partit iktar milli jien. U l-esperjenzi sbieħ ta' min jaf kemm qlajt għajjat fil-qorti meta kont ngħidlu biex jiġi u ma kienx jiġi, imma kien jgħidli qed nieħu l-kura. Il-kuraġġ li kien jurini, il-kuraġġ qatt malmenta tul il-perjodi li għadda minnhom qatt malmenta dejjem bitbissima, dejjem isemmi l-familja tiegħu. Sinċerament nagħti l-kondoljanzi tiegħi lill-familja sabiħa tiegħu, insellem il-memorja tiegħu, Renild nibqa' nirrispettak u nħobbok għal dejjem. Grazzi Isla, grazzi Kottonera. Ħarsa lejn 40 sena ta' storja politika f'pajjiżna, ħares lura mill-76 il-qudiem, dal-għodu hekk qatt nagħmel ftit analiżi. U tara trend konsistenti 76, 92, l-2004, fejn leġislaturi, fejn gvernijiet, fit-tieni leġislatura tagħhom, fit-tieni mandat tagħhom, jibdew progressivament sejr lura. Xi ħaġa li meta tanalizzat siba b'mod konsistenti għal aktar minn 40 sena. Aħna f'dan il-gvern libna ta' taħt fuq dik it-trend. Kif għamilniha? Għax ma bżajniex inbidlu. Għax fil-gvern kellna l-kuraġġ inbidlu. Arafna li t-tiġdid huwa kruċjali għat-tisħiħ tal-gvern u tal-partit. F'nofs leġislatura morna għal-kap tal-gvern ġdid. Għal-kabinet ġdid b'ħafna uċuħ ġodda fosthom żgħażagħ. Morna l-membri parlamentari ġodda wkoll. Kellna kummissarju tal-Pulizija ġdid, avukat ġenerali ġdid, avukat tal-Istat ġdid, Prim Imħallef ġdid. Morna għal qafas ta' liġijiet l-aktar importanti f'pajjiżna kompletament ġdid. Dak li għamilna f'perjodu ta' anqas minn 10 xhur. Fuq livell ta' partit. Deputat mexxej għall-affarijiet tal-partit ġdid, President tal-partit ġdid, Segretarja tal-Eżekuttiv ġdida. Dak li għamilna f'anqas minn 10 xhur biss. Tgħidu li l-estim il-bidla, ngħidilkom għadu l-bidu. Għadu l-bidu ta' proċess ta' bidla, ta' proċess riformattiv li rridu nibqgħu għaddejjin bih. Jekk toħroġ ħaġa waħda ċara, hi li dan il-gvern ma jibżax mill-bidla. Bħalma huwa ċar li fil-waqt li dan il-gvern żamm mit-tajjeb li kellna qabel Jannar li għadda, daqstant ieħor huwa gvern differenti mill-gvern li kellna qabel Jannar. Daqs kif infatam għal kollox minn dak kollu li seta' sar aħjar qabel. U dik tibqa' ħbib tiegħi id-differenza fundamentali. Fundamentali bejn dan il-gvern u kull gvern ieħor li kellna f'pajjiżna f'dawn l-aħħar 40 sena. Li mhux nazzu rasna fir-ramel u kif se nkomplu b'dal proċess ta' bidla, ta' riġenerazzjoni. Mhux biss ta' riġenerazzjoni ekonomika, imma riġenerazzjoni f'kull livell tal-gvern, f'kull livell tal-partit ukoll. U r-risposta hija waħda, iċ-ċavetta hija waħda, iż-żgħażagħ. Billi nattiraw aktar żgħażagħ. Tal-għodu ħadd pjaċir nisma' Cressida, Jonathan, it-talent huwa inkredibbli. Talent
li għandek li ġej miż-żgħażagħ huwa wieħed li ngħid illum qatt ma kellna dil-kwalità ta' talent li kellna llum, li għandna llum. It-tieni ċavetta. Iżjed parteċipazzjoni femminili. Żgħażagħ u iżjed parteċipazzjoni femminili. Ftit tal-ġranet ilu kelli żewġ okkażjonijiet, waħda tal-Lead, l-oħra tal-FZL, fejn minix qed nesaġera, il-kwalità ta' talent li rajt xi ħaġa li fil-politika ili ma nara. L-idejat, l-entużjażmu. Is-soluzzjonijiet ma smajtx qrid, dik xi ħaġa li vera laqtitni, ma smajtx qrid. Fil-Lead id-domandi li saruli tant kienu diffiċli, tant kienu ta' livell għoli, illi tibda verament tagħmel kuraġġ kemm għandna futur sabiħ għal dal-pajjiż. L-FZL l-istess. Min esperjenza ta' żagħżugħ li studja u huwa full-time farmer, esperjenza tant sabiħa bada jirrakkunta li d-diffikultajiet li għandu, però x'qed jara x'ambizzjonijiet għandu, kemm se jħaddem nies miegħu. X'qed jara l-futur. Dawk huma r-realtajiet. Dawk. U dawk huma fejn dal-gvern irrid jimraħ u fejn għandna ħafna fejn nimirħu. Dan ma jfissirx iżda li nwarbu l-anzjani. Ħafna anzjani jisaqsun imma li se jidħlu żgħażagħ iżjed żgħażagħ ifisser li l-partit se jinsina aħna li konna dejjem hemm. U r-risposta hija żgur li le. L-aqwa risposta tajnija fil-budget. Fejn iffokajna fil-budget l-aktar? Fuq il-pensjonanti, fuq l-anzjani, fuq min bata l-aktar f'daw l-aħħar 8 xhur. Għal daqstant, is-sigriet tas-suċċess ta' dal-gvern irid jibqa' filli nikkumplimentaw it-talent taż-żgħażagħ, tan-nisa, tal-anzjani, tal-istudenti, tas-self-employed, tan-negozjanti, it-talent ta' dak kollha flimkien f'moviment wieħed inklusiv li jiġbor fih lil kulħadd. Iż-żgħażagħ u l-anzjani. U nerġa' nibadda l-messaġġ l-anzjani tagħna. Tant intom valutati u tant fadlilkom x'tikkontribwixxu. Imma daqstant ieħor iva għalli ġej. Irrid illi jkollna l-aktar kabinett żagħżugħ fl-istorja ta' pajjiżna. Irrid ukoll l-aktar kabinett parteċipazzjoni u b'element femminili fl-istorja ta' pajjiżna. Fuq kollox iżda rrid l-aktar kabinett mimli b'talent fl-istorja ta' pajjiżna. U għalhekk ġejjin it-talbiet issa u l-appelli żgħażagħ. Għandi bżonnkom miegħi. Dan il-moviment għandu bżonnkom miegħu. Fuq kollox iżda il-pajjiż għandu bżonnkom. Dan hu l-mument tagħkom. Dan hu l-mument fejn il-pajjiż qiegħed isejjaħ lil kull żagħżugħ u żagħżugħa mhux qed jisejħilkom biex tipparteċipaw fil-periferija, imma biex tkunu l-mexxejja tiegħu. Il-mexxejja llum mhux għada, ejja ma nitkellmux iżjed li żgħażagħ huma 5 snin oħra, 10 snin oħra, iż-żgħażagħ huma illum, il-mexxejja tal-lum. U għalhekk ma rridx nara parteċipazzjoni ta' żgħażagħ ta' nisa fil-periferija li jgħiduli u le senejn fil-Lead, senejn fl-FZL. Iva dak importanti, kollu importanti. Senejn billi nikkampanjaw flimkien ma' kandidati oħra, le, irrid iżjed minn hekk. Irrid parteċipazzjoni fil-qalba bil-kandidatura ta' aktar żgħażagħ. Kruċjali, nifhem li kull żagħżugħ għandu l-aspirazzjonijiet professjonali. Tistgħu tikkumplementawhom flimkien. Jgħixu flimkien. Għamilt 3 snin jiena, nista' ngħidilkom, għamilt 3 snin. L-2017 sal-2020 bħala membru parlamentari, bħala professjonist ukoll. U għalhekk nagħmlilkom il-kuraġġ. Nifhem, hemm impenji mhix ħajja faċli, iżda il-pajjiż għandu bżonnkom. U jien irridkom miegħi. Irridkom miegħi bħala parti mit-tim li se nkunu qegħdin immexxu dal-pajjiż fil-leġislatura li jmiss, kruċjali li tkunu hemmhekk fil-qalba ta' dak il-kabinett illi jrid imexxi lil dan il-pajjiż lejn 5 snin mill-isbaħ. Daw l-aħħar 8 xhur kienu bsin, l-aħħar 10 xhur kienu bsin.
żmien sabiħ se jiġi wkoll. Intom tridu tkunu fiċ-ċentru ta' tmexxija. Il-viżjoni. Viżjoni li titteħodna għall 10 snin li ġejjin. Viżjoni sas-sena 2030, fil-qasam ambjentali viżjoni li toħodna sal-2050. Fiċ-ċentru tagħha dik il-viżjoni, dawk il-5 pilastri li dejjem nitħattu dwarhom hemm in-nisa, hemm iż-żgħażagħ. Mhux bħala parteċipanti, bħala il-mexxejja. Bħala n-nies li dik il-viżjoni jridu jaqbduha u jmexxuha l quddiem. Jien se nkun hemm. Imma waħdi ma nasalx. Mingħajr iż-żgħażagħ, mingħajr in-nisa, ma nista' naslu. U għalhekk qed inkun repetittiv fl-appell, imma rridu li jasal. U ma rridx nismiżjed skużi. Irrid il-parteċipazzjoni bil-kandidatura. Konvint li naslu, se nkun qed nagħmel dak kollu li nista' flimkien mal-bqija tat-tim tagħna sabiex naraw illi l-kandidatura tal-partit tal-moviment għall-elezzjoni ġenerali li jmiss tkun waħda tal-aqwa stoffa, l-aqwa kandidatura li qatt kellu dan il-moviment fl-aħħar snin. U iva kienet ġimgħa dik li għaddiet fej nikkitna bl-aħbar ta' Reynolds imma kellna wkoll il-mumenti ta' sodisfazzjoni. Ir-rebħa oħra tat-tim tal-futbol, tat-tim nazzjonali tal-futbol, insellimlek Bjorn, il-ħidma qed turi. Amministrazzjoni tal-MFA li qed turi x'issarraf kemm hija ffukata, kemm hi dinamika, se ssibu lill-gvern warajkom f'dak kollu li għandkom bżonn. Għal-ġiem oħra, erġajna nkomplu naqsu l-qatt. F'nofs pandemija fejn il-qatt madwarna, madwar kull pajjiż Ewropew, madwar id-dinja kollha qed jisplodi l fuq. U aħna nerġgħu innaqsu l-qatt. Għamilt ftit paragun. Bħalissa għandna qatt ta' 3094. Taħt l-amministrazzjoni mmexxija minn Lorenz Gonzi, lanqas li qatt innexxielu jnaqsu lanqas 5900, kważi d-doppju. Meta ma kellux pandemija, tinsewx. Meta ma kellux pandemija. Ġifieri aħna f'nofs pandemija li setet tipparalizza l-ekonomija tagħna li qatt titilna terz mill-ekonomija, terz it-turiżmu. Terz mill-ekonomija tagħna barra. Minkejja dak kollu jirnexxilna nibqgħu innaqsu l-qatt ġimgħa wara ġimgħa wara ġimgħa. Dik ir-realtà ta' dan il-gvern, statistika li ma jmerriha ħadd. Ma milniex waħedna. Parti il-gvern, parti kbira, ikbar minn tal-gvern lin-negozji. Xogħol in-negozji. Ta' kemm kienu reżiljenti, ta' kemm ma qatawx qalbhom dal-għodu bat li messaġġ negozjanti ewlieni f'pajjiżna. Illi tani il-projections tiegħu, l-ambizzjonijiet tiegħu x'qed jara s-sena d-dieħla. Tintala kuraġġ. Investiment barrani li baqa' ġej bl-istess saħħa jekk mhux iżjed mis-snin ta' qabel. Dak li qed jaraw il-barranin f'pajjiżna l-investiment, dak li qed jaraw in-negozji tagħna, kuraġġ enormi. U tant jimlew lili b'kuraġġ. Jiġu biex jitkellmu miegħi biex jagħtuni l-kuraġġ u jispiċċaw bil-kontra. Jew biex jieħdu l-kuraġġ minn għandu jien nagħti l-kuraġġ lilhom u nagħmlu l-kuraġġ il xulxin. Dak il-kobor tal-poplu Malti, dak il-kobor tal-negozji Maltin. Li flok keċċew il-ħaddiema bidew ħadmu aktar nies magħhom f'daw l-aħħar xhur. Sinċerament nirringrazzjahom ta' kemm sibnihom wara l-gvern u nwedhom li kif konna ma' kull negozju f'daw l-aħħar xhur, hekk se nibqgħu fil-fażi issa aktar importanti tal-irkupru ekonomiku. L-ikbar sodisfazzjon tal-ġimgħa iżda semma mill-kelliema ta' qabli jibqa' dak li għalaqna fl-aħħar wara 4 snin ta' Puttinu. Xi ħaġa li kont involut fiha sa mill-2016, lejn l-aħħar tal-2016, u niftakar dakinhar twildet dil-ħolma illi bżieda mal-appartamenti f'Satin ikollok numru ta' appartamenti qrib iċ-ċentru ta' Londra. Anzi mhux qrib iċ-ċentru ta' Londra, fiċ-ċentru ta' Londra qrib l-aktar sptarijiet li fihom jintbagħtu pazjenti Malti wawċin.
Għal diversi raġunijiet fosthom il-kwistjoni ta' trasport, il-kwistjoni ta' traffiku, u li inti l-pazjent ikun kemm jista' jkun qrib fejn qiegħed jikkura ruħu. U twildet dil-ħolma li dakinhar forsi rajnija ħolma kbira wisq. U niftakarni murant wieħed mill-banek lokali, ndbatt hemmhekk minn Puttinu biex nibdew proċess flimkien mal-avukati, mas-solicitors Ingliżi biex jinxtara il-sit. U x-xogħol tiegħi kien li naraw kif se nġibu l-loan, is-self, biex inkunu nistgħu niffinanzjaw dil-binja. Qed nitkellmu l-binja, nitkellmu dwar binja li tiswa li kontrattat Puttinu dwarha il-fuq sew minn 20 miljun euro, ġifieri qed nitkellmu l-fuq sew. Meta wieħed idaħħal it-taxxi se tkun qed tinqabel sew dik is-somma. Ġifieri l-ambizzjoni kienet waħda kbira. Għaddew ix-xhur, ma wasalniex, ġajna ħdimna, ġajna provajna. U mbagħad ilbist it-tieni kappell issa ftit tal-ġimgħat ilu, ftit tax-xhur ilu, fejn filli kont qiegħed fuq in-naħa tal-volontarjat bħala Puttinu, naturalment issa qbadni għal kwistjoni min-naħa tal-gvern. U kien hemm iktar diffikultajiet milli soluzzjonijiet. Għaliex sal-aħħar sa ftit tal-ġranet ilu litteralment kellek il-possibilità li jisfratta kollox. Kemm minħabba l-ammont ta' flus involuti enormi, spiż enormi. F'mument minnhom ħadna d-deċiżjoni l-ewwel is-saħħa tal-Maltin u tal-Awċin. U d-deċiżjoni li jerfajna bħala gvern kienet li se nagħmlu dak kollu li hemm bżonn biex naslu. Poġġejna bil-qiegħda ftehim li sfratta, poġġejna bil-qiegħda u għadna qabel niftehmu ma nqumux minn mal-mejda. U hekk ġara. X'se jkun qed ifisser? X'se jkun qed jagħti l-gvern? Il-parti kbira tal-isforz qed jagħmilhom Puttinu. Minn hawnhekk insellmilhom ta' kemm għamlu ġid f'dawn l-aħħar snin. Ġid enormi. Insemmi biss, jew issemmit biss li bħala gvern se nkunu qegħdin nagħtu 5 miljun euro mal-iffirmar tal-konvenju. Dik parti. Ta' kull sena, għal 15-il sena, se nkunu qegħdin ngħaddu is-somma ta' 150,000 sterlina ta' kull sena. Ġifieri fil-bidu ta' kull sena l-gvern se jkun qed javvanza is-somma ta' 150,000 sterlina. Dik tfisser jekk naqilbuha f'euro somma ta' 2 miljun u nofs oħra fuq medda ta' 15-il sena. Dik hija 5 million, 2.5 million oħra. Mhux biss. Għal kull pazjent ħansemmi dawk li se jkunu qed jiġu akkomodati fiċ-ċentru ta' Londra, fl-appartamenti, fl-20 appartament fiċ-ċentru ta' Londra, għal kull pazjent, il-gvern se jkun qed jgħaddi fis-sena 70,000 euro oħra għal kull pazjent. Jiġifieri jekk inti għandek pazjent li se jkollu bżonn appartament għal sena u hemm dal-każijiet ħbib tiegħi hemm nies li n-numru ta' xhur li jkollhom jagħmlu barra minn pajjiżna huwa twil ħafna. Għal dak il-pazjent il-gvern se jkun qiegħed ineħħi l-inkwiet tinsewx. Inti mort kif tibda din l-istorja? Jien rajta minn Puttinu kif tibda l-istorja. Tmur tagħmel test, ġieli jkun test mediku ta' rutina u jgħidulek ismem xi ħaġa mhijiex qed toġobni. Nkomplu bit-testijiet. U filli qed tgħix ħajja normali, filli qed tgħix il-ħajja mal-familja, il-ħajja tax-xogħol, il-ħajja ta' kuljum, ir-rutina, u jgħidulek marit terminalment. Jew marit marda li jekk ma tingħatax kura speċjalizzata, m'għandek ċans tgħix jew fadallek sena sentej ħajja, dawk ir-realtajiet. U taf inti millum għal għada trid tippakja l-bagalja u titlaq. Titlaq ix-xogħol, il-familja tista' toħodha miegħek għax hemm din il-faċilità, imma titlaq ħajtek warajk. U tmur u taf li tista' tgħix u tista' ma tgħix. Tista' tiġi lura, tista' ma tiġix, tista' tikkura ruħek u tista' ma tikkurax ruħek. L-inqas ħaġa li għandek bżonn hija l-uġieħ ta' ras ta' kif se tgħix, ta' fejn se tgħix, u l-kirjiet f'Londra huma li huma enormi. Dak kollu, dak l-uġieħ ta' ras kollu, il-gvern flimkien ma' Puttinu se jkunu qegħdin ineħħuh mill-pazjenti.
Biżejjed ikollok fuq xiex tifoka, tittifoka fuq saħtek l-inkwiet tal-familja li jkollok, l-inkwiet li taf tista' tħalli tfal mingħajr ġenitur. Almenu il-gvern se jkun qed ineħħi dik il-parti tal-inkwiet finanzjarju. Minn hawnhekk nerġa' nsellem il-Puttinu u l-NGOs oħra bħalhom li jagħmlu tant ġid f'pajjiżna, ngħidilhom li kif konna warahom f'dawn l-aħħar snin se nibqgħu warahom nagħmilhom kuraġġ biex jibqgħu jaħdmu magħna ta' fejn qiegħed. Din hija r-ruħ soċjali tal-gvern, ta' gvern li mhux ma jistħix li hu soċjalista li hu gburi. U għalhekk l-appell tiegħi lil min, semmija Jonathan ukoll, lil min qed jagħmel ħsara lill-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Il-5 miljun euro minn dak il-programm ġibnihom biex stajna ntuhom il-Puttinu. U l-appell tiegħi insew lill-gvern, il-gvern ikkritikawh kemm tridu. Però ftakru f'dak il-pazjent illi kieku ma kienx il-programm ta' ċittadinanza b'investiment kien se jkollna diffikultà biex navvanzaw dak il-5 miljun euro. Ftakru fih, ftakru f'dawk l-għexieren ta' pazjenti li benefikaw u li jattridu jibbenefikaw bis-saħħa ta' dan il-programm. Ftakru x'għamilna f'nofs pandemija bis-saħħa ta' dan il-programm, mis-sapport wieħed wara wieħed, programm wara programm li tajna benefiċċju wara benefiċċju. Kemm stajna nagħmlu affarijiet. U dak l-appell tiegħi ejja ma nkissrux il-ġid. Ejja nifirħu bil-ġid, ejja niddibattu politikament x'għandna x'nofru. X'għandha x'toffri l-oppożizzjoni għall-futur tal-pajjiż, mhux inkissru xi ħaġa il-karus tal-pajjiż, il-karus tal-mument tal-bżonn, li tant sibnieh meta kellna bżonnu. Għaldaqstant nerġa' ntenni dan l-appell. Ejja sabiex ma nagħmlux ħsara, ejja ħalli nifirħu bil-ġid. Il-ġid ġid iġib. Il-ħsara ħsara ġib. Bib tiegħi aktar aħbarijiet sbieħ. 8 xhur li ma kinux faċli. Il-Kummissjoni għadet tikkomunika magħna l-Kummissjoni Ewropea b'aktar aħbarijiet inkoraġġanti. Id-data li fiha il-vaċċin mistenni li jkun magħna qiegħda dejjem toqrob. Sal-bieraħ stessa da kif kellha komunikat magħna il-Kummissjoni Ewropea mhux biss li jkollna il-vaċċin fil-qrib, imma wkoll aħbarijiet inkoraġġanti ħafna dwar l-effikaċja tiegħu, dwar il-persentaġġ tal-effikaċja tiegħu. U naturalment id-dawl fit-tmiem tat-tunnel mudlam qiegħed dejjem jiddi iżjed il-kuraġġ, it-tama illi għexna bihom f'dawn l-aħħar xhur ikomplu jissaħħu u dak huwa l-messaġġ li nixtieq ngħaddi kull wieħed u waħda minnkom. Kuraġġ, tama, dal-ftit ġimgħat li fadal jgħaddu nibqgħu kumpatti flimkien reżiljenti flimkien għaliex l-affarijiet jidhru illi sejrin fid-direzzjoni li dejjem xtaqnihom f'dawn l-aħħar xhur. U hemmhekk ukoll terġa' tidħol is-serjetà tal-gvern. Il-mod ta' kif innegozjajna mal-Kummissjoni Ewropea, ma' min jipprovdi, ma' min kien mistenni li se ikun fuq tal-ewwel net fir-riċerka għal dan il-vaċċin. Il-mod kif innegozjajna, kif għalaqna magħhom biex niżguraw li jkollna biżżejjed dożi u mhux biżżejjed dożi se jkollna aktar milli biżżejjed. Għaliex ħsibna kif ħsibna tul il-pandemija kollha, mhux li jkollna b'kemm ngħaddu, imma iżjed u iżjed milli għandna bżonn sabiex niżguraw ruħna li jkollna għal kulħadd. Dak l-għaqal ta' kif innegozjajna. U bdejna b'dal proċess mhux illum, jew ġimgħat ilu meta bdew jgħidu illi qegħdin viċin illi jinstab il-vaċċin. Bdejna mal-mument li tfaċċat il-pandemija. Konna katalisti biex fil-proċess ta' joint procurement, proċess li tmexxa parti minnu ġiet inizjalata minn Malta bdija Chris Fern. Dik ir-realtà. U llum dak il-mekkaniżmu li ħlomna bih xurilu, hekk se naħdmu, mekkaniżmu ta' joint procurement fej il-Kummissjoni Ewropea tikkoordina li jkun hemm id-dożi tal-vaċċin għal kulħadd u nimxu minn hemmhekk. It-tieni punt li juri l-għaqal tal-gvern huwa li se nkunu minn tal-ewwel li jkollna l-vaċċin. Mhux nistennew
wara lista ta' pajjiżi oħrajn li nkunu minn tal-ewwel. U għalhekk li nagħmlilkom il-qalb. Il-qalb, it-tama u l-kuraġġ ejja nibqgħu reżiljenti flimkien, solidali flimkien, importanti li nibqgħu solidali, soċjetà solidali flimkien. Fi ftit tal-ġimgħa oħra nibdew naraw il-frott tal-ħidma tagħna u nħarsu l-qudiem lejn xhur li żgur se jkunu ħafna nisbaħ minn dawk illi għaddew u għaldaqstant inħarsu l-qudiem bil-pożittività b'ottimiżmu kemm jien verament gburi b'kull wieħed u waħda minnkom. Fuq kollox iżda, kollox idur mal-għan tal-politika tagħna. X'inhi l-viżjoni tal-politika tagħna? X'fejn ħarsu bħala gvern aħna, bħala moviment, bħala dik li hija l-viżjoni politika? Risposta waħda. Li ntejbu il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Li noħolqu l-ġid tan-nies. Mhux li nagħmlu l-ħsana, ma niddilettawx bil-politika tal-attakki personali. L-ewwel nett, għaliex kull wieħed u waħda minna jaf li mhux perfett. Imma ma tistax tgħid inti li m'intix perfett u tipritka l-perfezzjoni? Smajtu l-kap tal-oppożizzjoni għalax issa f'daqqa waħda bidlu d-diska għalax ejja ma naħsbux li kulħadd huwa perfett. Ilna ngħidu dik aħna. Ma tistax inti biex tiskonġra tkun pur. U ma tistax inti tkisser il-kulħadd u tkun qed tagħmel għar minn dak li inti qed tikkritika. U dak li tfisser li tkun awtentiku man-nies li turihom li tkun onest magħhom. Li ma turihomx ħaġa u tagħmel oħra. L-onestà. Politika onesta iċċentrata fuq il-ġid. Dak li nemmnu fih aħna bħala gvern, bħala moviment. U kif tissarraf dik il-politika ta' titjib fil-kwalità tal-ħajja tan-nies? Dil-ġimgħa għalaqna ftehim kollettiv wara 22 sena, 22 sena b'ftehim kollettiv kienu ilhom is-CPD, is-Civil Protection Department, qabad il-problema Bajrin. U x'kienet? 22 immaġinaw bibtija, 22 sena. Biftejn kollettiv li ma nbidel qatt. Qabad il-problema Bajrin 50 xhur solvija. Għax kellna rrieda. Kien hemm direzzjoni, ċara, ngħatajtu direzzjoni, trid tasal. U Bajrin wieħed minn dawk li dejjem bis-soluzzjonijiet jiġi qatt ma jiġi bi problemi. U solvija. Solvejna xi ħaġa ikbar, ftehim kollettiv ikbar. Minn tal-ftehim kollettiv ibbenefikaw 252 ħaddiem. Iż-żieda li se jkollhom fis-sena mill-inqas qed ngħid mill-ewwel sena, 1000 euro żieda. Mal-ewwel sena u hemm żiediet oħrajn. Se nagħlqu dil-ġimgħa wkoll ftehim kollettiv tal-Forzi Armati tagħna li se jolqot 1750 membru tal-Armata. Is-CPD il-ġimgħa tax-xogħol tagħhom minn 46 siegħa fil-ġimgħa ġiet tal-40 siegħa. L-istess il-ftehim tal-Forzi Armati se jkun wieħed robust b'saħħtu ħafna u tara d-differenza. Aħna ninnegozjaw, Bajrin ninnegozja dak il-ftehim kollettiv, wasalna l-istess l-Armata ntesew kompletament kielu. Aħna wasalna. Sa nkunu qed inħabbru d-dettalji tiegħu. Ħadd ieħor x'qed jipprova jagħmel. X'ipprova jagħmel fl-aħħar xhur? Jixħet il-membri tal-Forzi Armati l-ħabs. Għax ħarġu jagħmlu xogħolhom fl-ibħra barra mill-ibħra territorjali tagħna hemm barra f'dak il-maltemp, ippruvaw jixħtuhom il-ħabs. Dak li ppruvaw jagħmlu. U ma ngħidx jippruvaw għadhom qed jippruvaw għax reġgħu rajtu li reġgħu fetħu kawża oħra. Ma fetħuhiex kontrija biss, fetħuha kontra l-Brigadier. Mhux biss iridu jġibu l-immigranti mill-Libja f'Malta qed ifittxu l-pajjiżna għad-danni. U min iffinanzjahom? Min fetaħha, min ħallasha dil kawża? Soċjetà ċivili li parti minnha hemm il-kap tal-oppożizzjoni. Dik id-differenza fundamentali. Aħna nissiltu biex inġibu l-aqwa kundizzjonijiet tax-xogħol għall-Forzi Armati tagħna, ħadd ieħor irid jixħathom il-ħabs. Daqstant hija kbira d-differenza bejnietna llum. Daqstant. Fadal. Ftehim kollettiv ieħor għal dawk li jaħdmu fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Inwedhom li jitkompla l-proċess ta' diskussjonijiet u negozjati ma mhux diskors inwedhom li naslu hekk kif wasalna
mal-CPD, kif wasalna mal-Forzi Armati, wasalna mal-Pulizija wkoll aktar qabel, naslu għaliex verament nemmnu fil-forzi tal-ordni tagħna, nemmnu fit-titjib tal-kundizzjonijiet tax-xogħol tagħhom, għalhekk gvern li nħobbu l-ħaddiem. Għalhekk dan huwa il-moviment tal-ħaddiem u ta' min iħaddem. L-awċin jibqgħu f'qalbna. U dil-ġimgħa u rejna kemm għawdex huwa ta' priorità lina, inawgurajna triq ġdida, triq li ilha ġejja qaluli r-residenti. Residenti anzjani tafu x'qaluli konna żgħażagħ. L-aħħar li għalqu lafti toqob din it-triq. Residenta li qalt li kemm il-darba waqajtu weġġajt fiha fil-ħofor li kien fiha di triq. Investiment ta' aktar minn 2 miljun euro fi triq Sant'Antnin f'Ajnsilem li kelli l-pjaċir ninawgura, insellem il-klien. Problemi. Illum storja ta' suċċess. Storja ta' suċċess. Ħadd vera pjaċir wara li weġibna t-telefonati nitkellem miegħu, ħadna r-ritratti flimkien u tisma' r-realtajiet ta' xadda minnhom u llum x'qed jagħmel. Jispirak. Verament ispirazzjoni kien għalija l-bieraħ. Drittijiet ċivili toħroġ Elena Dalli tniedi strateġija f'livell Ewropew dwar id-drittijiet ċivili, joħroġ Edwin Vassallo u jgħidilna Marxiżmu dan fl-aqwa tiegħu. Affarijiet li kieku mhux għax tarhom u tarhom li jtellawhom pubblikament ma temminhomx. U r-risposta tafu għaliex? Għax fil-fond ta' qalbhom hekk jemnu, ma jemnux fid-drittijiet ċivili u qatt ma riduhom. Qatt ma riduhom. Ara llum issa mbagħad f'daqqa waħda x'ħirraw ir-reazzjoni tan-nies, provaw daħlu r-rivers. Imma
in-nies jafu min verament jemmen, min verament huwa champion ta' drittijiet ċivili. U nfakkarkom ħbib tiegħi, l-istess nies illum huma l-istess nies tal-2013. U dak li verament temmen intrinsikament fih ma jinbidel qatt. U dik hija l-problema fundamentali. Min ikkampanja? Min kien frontline campaigner kontra d-divorzju? Jista' qatt ikun champion ta' drittijiet ċivili? Jekk dan jemmen illi in-nies ma ħaqhomx it-tieni opportunità. Jekk il-formament tiegħu u maġun li ma jemminx li ħadd ieħor ħaqqu opportunità. Jekk maġun f'kultura illi tiegħi tajjeb u ta' ħadd ieħor ħażin. Niftakruna kif kienu jargumentaw fl-2013 fuq il-komunità gay. Kif kienu jargumentaw? Ftakru. Għasandi għalfejn nfakkarkom? Ftakru. Il-kampanja ta' kontra d-divorzju assidwament ikkampanjaw fuqha. Fuq kwistjonijiet, ftakru x'kienu qalulna. U iva, bat id-divorzju, referendum, ftakru x'kienu qalu l-esponenti ewlin ta' dakinhar. Ma rridux jerġgħu dak iż-żmien. Għaliex nafu x'bidliet kbar għamilna fil-qasam ta' dritt. Rridux jerġgħu dak iż-żmien. Għaliex nafu x'bidliet kbar għamilna fil-qasam ta' drittijiet ċivili. U nafu kemm dak il-qasam jaffettwa n-nies fl-iktar affarijiet importanti fil-ħajja, l-ħajja ta' kuljum. Il-ħajja ta' kuljum. Li ma nistgħux ninqatgħu qatt minna aħna gvern biex intejbu l-ħajja ta' kuljum tan-nies. U għalhekk ħbib tiegħi, qatt missejt ma' ħafna temi llum, ma' temi li verament inħoss li ma nistgħux nieqfu nitkellmu dwarhom il-ħin kollu. Ma nistgħux. Għax jekk ma nitkellmux dwarhom, ifisser li nkunu qed ninsew lin-nies. U għalhekk issa li Diċembru, Jannar, se nkunu qegħdin noqorbu lejn dik il-fażi li kull wieħed waħda minna ilu f'daw l-aħħar xhur jitlob għaliha. Kollha kemm aħna. Ilna dal-aħħar ġimgħat partikolarment nistennew dak il-mument li nistgħu nerġgħu nibdew inħarsu l qudiem. Lej l-irkupru ekonomiku, lej l-irkupru tal-industrija tat-turiżmu tagħna, lej l-irkupru tal-ħajja tan-normalità, li nibdew ngħixu il-ħajja ta' kuljum. L-appell tiegħi iżda sakemm jasal dak il-mument jibqa' wieħed ta' kawtela. Ejja ma niġrux. Ejja ma nirrovinawx dak kollu li rnexxilna nippreservaw f'dawn l-aħħar xhur. Ejja niffaċilitaw il-ħidma tat-tobba u tan-nurses. Kelli ġimgħa li għaddiet mort fl-ITU, l-ITU tal-COVID, u tara d-dedikazzjoni tat-tobba tan-nurses tagħna inkredibbli. Qed jagħmlu biċċa xogħol il-pressjoni li qed jaħdmu fiha hija tremenda. Titkun hemm biex tara. Titkun hemm biex tara. Dan nies li litteralment ma jiqfu sekonda mal-pazjent. U kull wieħed u waħda minna jista' jiffaċilita bi ftit dik il-ħidma. U qed nabbikom dik ir-responsabilità. Kull wieħed u waħda minna jrid jiffaċilita l-ħidma tat-tobba u tan-nurses bl-azzjonijiet tiegħu. Insellmilhom kollha lil frontliners kollha, lit-tobba lin-nurses, lil kull frontliner ieħor illi ħadem f'din il-pandemija. Ejja naħsbu f'ħadd ieħor, fil-vulnerabbli, fl-anzjani tagħna, ftakru kemm hemm nies illi bħalissa għaddejjem minn momenti ta' diffikultà, ejja nkunu solidali magħhom, nkunu kumpatti flimkien, soċjetà li taħseb f'ħadd ieħor. Kull wieħed u waħda minnha jrid jaħseb fil-familja tiegħu ma jrid jaħseb ukoll f'kull membru ieħor tas-soċjetà tagħna, ta' pajjiżna. Fl-anzjani tagħna, f'dawk kollha li huma vulnerabbli. Ħbib tiegħi, dan u l-mument li fil-waqt li kulħadd bassar li se jkissirna kien il-mument li ddefinina. Iddefinina bħala poplu kumpatt, bħala poplu li għandu u joss il-valur tal-imħabba, poplu solidali, poplu reżiljenti, poplu li wera li kien kapaċi jaffronta l-aktar mument diffiċli fl-istorja ta' pajjiżna b'suċċess kbir. Ħbib tiegħi, ejja ħalli nħarsu l-qudiem pożittività, b'entużjażmu, b'enerġija ġdida biex inkomplu nibdlu lil dan il-pajjiż immexxu il-qudiem l-interessi kollha tal-poplu Awċi u Malti flimkien Awċin u Maltin b'saħħitna l-qudiem. Grazzi.
Grazzi l-Prim Ministru ta' dak id-diskors tiegħu u bekk aħna wasalna fit-tmiem ta' din l-attività. Grazzi lilkom li jingħaqadtu magħna hawnhekk kif ukoll lilkom li segwejtuna minn ġodjarkom. Nawguralkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb. Grazzi.